Nsalmulkom u nilqgħukom għal programm ieħor mis-sensiela qrajt tal-aħħar. Magħna llum għandna lil Norbert Bugeja li huwa lettur u riċerkatur fl-Università ta' Malta u għallem ukoll f'Universitajiet ta' Warwick u Kent fir-Renju Unit. Norbert huwa awtur ta' diversi ġabriet ta' poeżija u ta' kotba akademiċi. L-aħħar ġabra ta' poeżiji hija South of the Casbah li ġiet ippubblikata ftit tal-ġimgħat ilu fil-waqt li oħrajn huma Lit u Stay Fairy Tale Stay. Huwa kiteb u pubblika wkoll b'mod estensiv dwar il-letteraturi kontemporanji tal-Mediterran. Allura Norbert, xi qrajt tal-aħħar? Grazzi tal-istedin, Antonella Leonet. Jiena bħalissa qiegħed naqra il-ktieb The Last Jew ta' Noah Gordon. Huwa ktieb li huwa bbażat fl-aħħar tas-seklu 15 f'Spanja. Jiena meta tibda diħla l-ħarifa nfittex roman storiku biex li jżommni ġewwa naqra u nidħol fl-avventura storika u l-ġrajiet storiċi li kun qiegħed jaħdem fuqhom ir-rumanz. The Last Jew hija storja ta' tifel ta' 13-il sena, ġona, tifel ta' bniedem li jaħdem il-fidda, fidda artiġjanali, illi membri tal-familja tiegħu jinqatlu u jiġu persegwitati mill-Inkwiżizzjoni. U hija ġrajja ta' kif dan it-tifel qed jaħrab mid-dwifer ta' l-Inkwiżizzjoni. Dan mhuwiex ktieb uniku fil-ġeneru tiegħu, huwa ktieb li jiffoka fuq il-persekuzzjoni tal-komunità Ludija fl-aħħar tas-seklu 15. Meta allura kien diġà waqa' ir-renju tan-Nasridi tal-Mori li ġew mill-Afrika ta' fuq. U il-renju ta' Kastilja u Aragona taħt Ferdinandu Isabella kien qed ikabbar il-poteri tiegħu u kien hemm persekuzzjoni tal-komunitajiet kemm Musulmani u kemm il-komunitajiet Lut. Hemm diversi awturi oħra li qegħdin jerġgħu jaqbdu ma' dan il-perjodu. Għall-awturi Arab dan il-perjodu huwa importanti għaliex l-Andalusija għall-Arab kienet tfisser biex ngħidu hekk l-enclave, dik il-parti tal-Ewropa li kienu daħlu fija. L-awturi palestinjani jħossu li t-telfa tal-Andalusija, l-fatt li l-Arab tilfu l-Andalusija, ħarsu li bċerta nostalġija u bċertu idealizmu, ġifiri. Ovvjament il-Palestinjani għandhom is-sitwazzjoni tagħhom li prattikament ittieħditilhom l-art tagħhom u allura jiftakru fl-Andalusija, speċjalment poeti bħal Mahmud Darwix, bħal Murid Barguti, jiftakru fl-Andalusija bħala dak il-żmien ta' sabiħ ta' idealizmu, però li wkoll spiċċa. U allura jaraw ċerta repetizzjoni fl-istorja ta' kif il-Palestina mbagħad ittieħdet minn taħt idejhom. Hemm awturi bħal Tariq Ali, bħal Amin Maluf, il-romanzier Lebanis Amin Maluf, bħal l-awtriċi Eġizzjana li ġiet nieqsat titilu Radu Għaxur, illi jiktbu fuq dan il-perjodu. Mhuwiex perjodu illi dawn l-awturi jiktbu dwaru biss b'sentimentalizmu, huwa perjodu illi jużawh dawn l-awturi biex jirriflettu anka fuq ir-realtajiet politiċi illi qed ngħixu fihom illum u r-realtajiet tal-perċezzjoni ta' reliġjonijiet illi qegħdin ngħixu fihom illum kif ukoll ir-realtajiet tat-terrur u tat-terrorizmu. Ġifieri għandhom element kontemporanju wkoll. Eżattament, jiġifieri l-Inkwiżizzjoni dak iż-żmien kienet ovvjament meqjusa mill-Mori, mill-komunità Musulmana fl-Andalusija bħala problema kbira. Jiġifieri il-persekuzzjoni kienet waħda mifruxa u li damet għaddejja żmien twil. Norbert, ħajkolli waqfek hawn għax għaddilna l-ħin sfortunatament. Grazzi għadna tal-li kont magħna. Aħna li ringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, nistennukom biex terġgħu tkunu magħna bħalhom ġimgħa fl-istess ħin, intant ippruvaw aqraw mqar nitfa' kuljum.